Marija titkellem dwar weġġat tal-passat. Weġġat li minkejja li għadha ġġor magħha ma jżommuhiex milli tagħmel minn kollox biex tqum fuq saqajja. Marija huwa l-isem fittiċi li tajna lil din il-mara. Mara li wara trawmi ta' depressjoni u vjolenza domestika trid taħdem mhux biss biex trabbi lill-ulieda li tirreferi għalihom bħala anġli imma biex verament tkun ta' servizz fil-post tax-xogħol. Sa mill-applikazzjoni Marija dejjem kienet ċara dwar is-sitwazzjoni tagħha. Wara l-firma tal-kuntratt, il-kumpanija damet ix-xhur ma daħlitha. Meta fit-taħriġ kellha problema, Marija għamlet li kellha tagħmel. Bdejt inħossni li m'iniex nikkonċentra 100%. U jiena bniedma onesta ħafna, nemmen li jekk ikun hemm dialogu jsib persuni min jgħinuk. U għamilt appuntament mal-manager tiegħi. Marija x-xogħol tieħdu bis-serjetà u dak li għaddiet minnu ma waqqafix milli saħansitra għaddiet suġġerimenti biex il-kumpanija toffri servizz aħjar lill-klijenti tagħha. Suġġerimenti li jidher tħallew fuq l-iskaffa. Meta l-impjegat ikun kuntent fuq il-post tax-xogħol, il-klijent jiġi moqdi aħjar. U jekk il-klijent ma jiġix moqdi mill-aqwa, mill-aħjar, jaf imurlek x'imkien ieħor. Trid tibża l-klijenti tiegħek. Però minkejja l-onestà u l-isforz tagħha biex telep il-problemi tagħha, mill-kumpanija qalula hekk. Qaluli naħseb aħjar toqgħod id-dar għax il-familja għandha bżonnok, iddeċidejna li nitterminawlek il-kuntratt. Kliem li xejn ma jenwa, għalkemm tkompli tieħu s-sapport biex dak li għaddiet minnu u s-salib li ġġor ta' kuljum ma jfixkilix f'ħajjitha. Qed jiena s-sapport qed nieħdu, qed jiena qed immur għall-għajnuna ta' biex nevita tat-trawmi, noqgħodx naħseb u nkun nista' nikkonċentra aħjar. Irnutat li d-drittijiet ta' xi ħaddiema u mhux tagħha biss mhux dejjem ikunu rispettati u talbet li jkun hemm protezzjoni aħjar anke biqbil bejn il-unions u l-kumpanija. Nixtieq li l-unions involuti jaqbżu għalina. Għandu jkollna vuċi għal volja qegħdin bil-probation. Fakret li s-sitwazzjonijiet jew kundizzjonijiet li mbagħtu bihom mhux bil-fors jiddettawlna ħajjitna. U ma jfissirx li ma taħdimx bid-depression għax kont naħdem x'imkien ieħor. U fl-aħħar nett l-appell tagħha għas-soċjetà li għalkemm hija sensittiva teħtieġ tkompli tagħti l-appoġġ tagħha. Jien naf li kont ġodjar ta' shelter. Nixtieq li n-nies jibqgħu jagħmlu karità ma' dan-nies għax naf xi tbatija kbira tgħaddi minnha u nirringrazzja il-kull min għeni fil-homes tal-appoġġ il-psikjatra tiegħi. Nixtieq nirringrazzja il-kulħadd. Grazzi.